Kmini din il-ġimgħa News kien preżenti għall-aħħar sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu fejn staqsejna lill-MEPs David Casa u Peter Agius dwar il-mitjum tal-Alex Borg fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bl-Europarlamentari David Casa faħħar il-ħidma ta' Alex Borg bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista u saħaq illi Partit Nazzjonalista qed ikompli jisma' lin-nies. Barra minn hekk David Casa semma kif bit-tmexxija tal-Alex Borg qed jinħolqu ideat u policies ġodda u l-politika qed issir min-nies għan nies bin-numru ta' żjarati li qed jagħmel Alex Borg fl-irħula Maltin u Ewġin. Taħt il-tmexxija ta' Dr. Alex Borg qed issir rivoluzzjoni f'pajjiżna, rivoluzzjoni ta' ideat, rivoluzzjoni ta' kif tagħmel politika, ta' kif tikkritika u ta' kif tagħmel politika li ma tkunx qed taħbim in-nies imma politika li tkun trasparenti man-nies. Qegħdin nisimgħu lin-nies il-policies illi qed jaddotta l-Partit Nazzjonalista mhumiex policies illi jivvintom ta' fuq u mbagħad ħammorru, huma policies illi qegħdin jiġu maġuna minn dak li qed jisma' bil-permezz ta' żjarat tiegħu f'kull raħal, f'kull lokalità u f'kull attività illi għalija jkun mistieden Dr. Alex Borg. Net News intervista wkoll il-MP Peter Agius illi tkellem dwar id-determinazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u semma wkoll element ta' ottimizmu u pożittività li ġab miegħu Alex Borg fil-Partit Nazzjonalista fejn saq illi huma bħala MEP se jkomplu jappoġġjaw lill-partit u lid-deputati kollha fil-ħidma illi qed issir. Jien naħseb Alex ġab determinazzjoni ġdida fil-partit. Ġab ukoll sens ta' ottimizmu u sens ta' oġġettività politika li aħna il-pajjiż irridu intejbuh fuq dak li qed jagħmel il-Gvern Laburista. Il-ħażin irridu neliminawh u ħankunu qegħdin neliminawh. Ser immexxu bil-għaqal, ser immexxu fl-interess tal-familji Maltin u Ewġin. Però tajjeb irridu nibnu fuqu. Dawn il-mitjum ta' Alex Borg fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kienu markati minn sens qawwi ta' entużjażmu u ottimizmu. Kif it-tnejn li għadda qudiem id-Dar Ċentrali kien hemm ċelebrazzjoni mill-isbaħ illi immarkant dan it-tragward deskritt minn Alex Borg bħala il-bidu ta' kapitlu importanti għall-partit u għall-pajjiż.